L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa l-miġja ta' Kristu ibnek, biex meta jiġi u jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħana fit-tifħir tiegħu. U li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-profeta Eżajija. Il-kelma li ġiet fdera lil Eżajija bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalemm. Qatt jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq miqċaċet tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet. Leha qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli qatt jiġu u jgħidu: ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. U l-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. U huma jibdu s-swabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanezz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm flimkien. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leha tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej, flimkien, immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu sliem għal Ġerusalemm, ħajkollhom isliem dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm isliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek, flimkien, immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbibi ħallini ngħidlek isliem għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid flimkien, immorru ferħana f'dar il-mulej.
Mulej Alla tagħna, ejja ħateħlisna. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħut, mifluċ u batut wisq. Qallu Ġesu: niġi jien infejqu. Qallu ċ-ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int ejt kelma biss u l-qaddej tiegħi fieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti li wieħed ngħidlu mur u jmur, li ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Eżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ejt kelma biss u l-qaddej tiegħi ifieq. Din hija t-talba li għamel iċ-ċenturjun lil Ġesu meta mar isibu jitolbu ifejjaq lil qaddej tiegħu li kien batut ħafna. Għaw għandna ġraja tas-sew sabiħa li tgħidilna ħafna affarijiet sbieħa l-ħajjitna u nixtieq li nħarsu jien kemm lejn iċ-ċenturjun, kemm lejn Ġesu naraw x'jalmuna permezz ta' din il-ġrajja. Iċ-ċenturjun kien bniedem li kellu responsabilità kbira, kellu n-nies illi tagħhom kien responsabbli, s-soldati, u jidher illi kienu jobduh mhux ħażin għax jgħid il-wieħed jgħidlu mur u jmur, liħor jgħidlu ejja u jiġi, liħor jgħidlu għamel dan u jagħmlu. Mhux dejjem issib daqshekk nies li jobdu, imma f'dal każ kellu din ir-responsabilità li kien jaqdiha b'mod tajjeb, imma kienu wkoll bniedem li jimpurtah mill-persuni il-qaddej tiegħu li kien marit u kien batut u rrid jagħmel minn kollox biex ifejqu, kien jirrispettaw u jħobbu. U kellu fidi f'Ġesu dan iċ-ċenturjun għalkemm ma kienx wieħed mill-poplu ludi. Kellu fidi li Ġesu jista' ifejqu. U nafu li ma kienx bniedem imkabbar ukoll għaliex fil-fatt Ġesu jgħidlu ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ili joltok ħafna u kemm din il-fidi taċ-ċenturjun kienet qawwija għax ma marx għal Ġesu biex imbagħad jieħdu miegħu id-dar ħajfejjaqlu l-qaddej, imma qallu ejt kelma biss, kelma waħda. Kellu fidi li b'dik il-kelma mill-bogħod Ġesu ifejjaq lill-qaddej tiegħu. Kienet din il-fidi li Ġesu faħħara. Jgħid qas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din, u fil-fatt fl-aħħar ta' dan ir-rakkont li twara dak li qrajna llum jgħidlu isirlek kif emmint, mur. Kif emmint inti u fil-fatt fieq
il-qaddej. Ħarsu lejn Ġesu huwa dejjem ta' sensitività kbira li juri rispett u mħabba lejn kull persuna. Aw semmilu l-qaddej illi Ġesu ma kienx mitħla tiegħu. Minnu taw, meta jitolbu biex ifejjaqlu l-qaddej, Ġesu jgħidlu niġi jien infejqu mal-ewwel. U ma marx għaliex mbagħad iċ-ċentru qallu biżżejjed jitkellma, imma kien lest li jmur. Għax Ġesu jimpurtah minn kull persuna u b'mod speċjali minn dawk li qegħdin ibatu. Bħalma kien dal-qaddej li kien batu twisq, Ġesu jħobb il-kull persuna u jixtieq iwassal din l-imħabba tiegħu lejn kull persuna. Hija ġraja tant sabiħa din li aħna infakruha kull darba fiċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Meta aħna nirrepetu l-istess kliem li qal iċ-ċenturjon. Hawnhekk il-Ġesu qallu, Sinjur ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, itkellma biss u l-qaddej tiegħi fih. U aħna meta s-saċerdot juri lil Ġesu jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, aħna ngħidu bl-istess kliem taċ-ċenturjon applikat għalina, mhux issa l-qaddej, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun infejqa. Hija talba li nagħmluha qabel nitqarbnu jew nkella spiritwalment meta ma nistgħux nitqarbnu tqarbina tax-xewqa, imma li tfakkarna meta tngħidu hekk ma jistħoqlix illi aħna Ġesu jiġi fina mhux għax jistħoqilna, mhux biex jippremjana għax aħna tajbin, imma x'joħobna. U hekk din hija l-preżenza tiegħu fina għax joħobna, u l-preżenza tiegħu dejjem hija preżenza li ġib il-ġid u li ġib il-fejqan, speċjalment il-fejqan minn ġewwa. Nitolbuh għalhekk il-mulej biex isaħħaħ fina il-fidi ispirati minn din il-ġrajja taċ-ċenturjun u biex aħna dejjem ngħidu bil-qalb dik it-talba ma jistħoqlix mulej li tidħol taħt is-saqaf tiegħi imma tgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ixxandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ispirati minn din il-ġrajja taċ-ċenturjun nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għammil mulej li l-preżenza tiegħek f'ħajjitna tkun preżenza li ġib il-fejqan, speċjalment il-fejqan minn ġewwa ħalli jkollna ħafna paċi li inti trid tagħtina nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għati mulej l-għannuna tiegħek il-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk kollha li għaddejjin ukoll minn tbatija kbira fil-mart tagħhom u għal dawk li għatuhom is-servizz biex ikomplu jaqdu b'ħafna responsabilità u ġenerożità nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. L-lum huwa l-10 anniversarju mill-mewt tal-Isqof Annetto de Pasquale. Lum nixtiequ nirringrazzjaw il-mulej ta' dan il-wirt għażiż tal-Knisja f'Malta li dem li tant tagħmel ġid bħala raj tal-Knisja u nitolbu l-mulej biex jikompli ikun dan il-saċerdotu Isqof Annetto de Pasquale jkompli jkun ta' ispirazzjoni għalina fil-ħajja tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb
li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lejn idejh is-sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna ta' knisem qazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li tħejjid minn qabel. U fetħinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kubur tiegħu niksbu fl-aħħar fid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk ma nanġi mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, insanru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr
għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqtuk. U mitċakun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, irrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu ħaruf talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna jkunu taġita lina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost kollu li għaddi minn dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta dejja minn proċess ta' tiġdid biex tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur il-website vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nitolbu dan ir-Rużarju biex iż-żmien tal-Avvent li għadna kif bdejna l-bieraħ ikun għalina żmien qawwi ta' tiġdid fil-ħajja tagħna u ta' preparazzjoni għall-miġja tal-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubiet ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina llum, għaffilna dubietna bħalma naħflu l-mnaħati għalina u l-addaħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru mnoħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru mnoħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dubietna bħalma naflu mnoħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dubietna bħalma nafru mnoħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop-għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dwoħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobbisna ta' kuljum magħtina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfrom noħati għalina, fiddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daqt dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu għat-talb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema.
Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Malla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tefkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu. Imbirka l-kbiro Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.